Normalment Ġunju iġib miegħu medja ta' 4 mm ta' xita, però dan ix-xahar f'pajjiżna niżlu diġà 11 mm.6, kważi triplu. Wara li l-ħamis fl-ewwel jum tas-sajf niżlu 10 mm xita, maltempata bir-rat li għal madwar siegħa laqtet il-Gżejjer Maltin dalgħodu ġabet magħha ftit iktar minn 1.5 mm oħra. Martina Gatt, bassara tat-temp fl-Uffiċċju Meteoroloġiku, spjegatilna li fil-verità din il-maltempata għal Ġunju hija ħaġa normali. Bħala average qed ngħidu qisu di tiġri darba jew darbtejn fix-xahar f'Ġunju li konna maltempata bir-rat, jiġifieri ma nistax ngħidu li kienet xi ħaġa ta' barra minn hawn. Spjegatilna li ta' nhar il-ħamis kienet xi ħaġa lokali li ffurmat fuq pajjiżna biss. Ta' tnejn filgħodu kienet xort oħra. Li ġara illum kienet ġejja minn fuq Sqallija u mxiet infatti l-bieraħ fuq Sqallija kellhom ħafna maltemp u mal-lejl u dalgħodu mexa fqal fuq Malta u issa baqa' sejjer lejn is-sawt. Din il-maltempata li għaddiet minn fuq pajjiżna għalkemm ma damitx ħasdet lil bosta għal qawwa tagħha. Fost l-oħrajn illuqin li f'din il-maltempata fost ħsarat oħra raw kolonna bl-Anġlu li kienet armata fit-triq teleb, kif spjegalna l-President tas-Soċjetà Filarmonika Unjoni Joseph Piscopo. Fortunatament ma weġġaħat, però ovvjament l-istat għandha ħafna ħsara, il-kolonna għandha ħsara wkoll mhux ħażin, però affarijiet li jistgħu jitranġaw, però l-Anġlu għandu ħsara sewwa. Spjegalna li l-ħsara tammonta għal eluf ta' euro u rringrazzja lil voluntieri kollha, inkluż mill-Laqda Mużikali Sant'Andrija, tal-għajnuna biex saħansitra waqt il-maltempata taw daqqatit biex jipproteġu u jorbtu l-armar. Spjega li bħala festa ta' spiss jinkeddu mat-temp. Aħna mbagħtu naqra normalment mir-riħ li iktar li mbagħtu u allura ħafna drabi li ma jintramax, nittamaw li ma jkollniex riħ, ma jkollniex maltemp sabiex il-festa tkun tista' tiġi ċelebrata b'mod normali biex ngħidlek. U r-riħ tal-maltempata tal-lum ħasat lil bost oħrajn, inkluż xi sewwieqa li f'ħin bla waqt raw umbrella ttir lehom f'nofs ta' triq f'Taslima. U r-riħ se jkun xi ftit jew wisq l-element li mistenni jispikka fil-jumejn li ġejjin brieħ li mistenni jitla għal Majistral Forza 6. Bħala twissijiet bħalissa għadna ma ħriġna xejn, però nista' ngħidlek illi sa għadha wara nofsinhar joħroġ twissija ta' riħ qawwi li probabbli ddum sa l-4 filgħaxija. U hekk kif is-suppost sajf Malti beda b'żewġ maltempati u riħ qawwi li ġej f'dawn il-jiem, staqsejna meta id-dilettanti tal-festi, barbecues u l-baħar se jkunu jistgħu igawdu l-jiem tipiċi tas-sajf hekk kif nafuh f'pajjiżna. Wara nhar l-4 għandu jnaqqas ir-riħ, ħajkollna x-xemx, it-temperatura jibdew jolew u ħajkollna s-sajf.